Għall-ewwel darba b'allokazzjoni ta' €1,000,000 il-Gvern se jipprovdi għajnuna lil vittmi ta' vjolenza domestika biex ikollhom akkomodazzjoni alternattiva. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li dan il-proġett se jikkumplementa x-xogħol li jsir mill-NGOs li jipprovdu shelter temporanju lil vittmi tal-vjolenza domestika. Niprovdu post alternattiv, post affordabbli għal dawk il-vittmi tal-vjolenza domestika li jkunu għaddejjin mill-proċess ta' separazzjoni. L-għan ħari ta' din l-iskema hija sabiex ngħinu lil vittmi fl-aktar moment vulnerabbli f'ħajjithom joħorġu minn dan iċ-ċirku vizzjuż. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li dan il-Gvern jaħdem jitfit u lest ikun ta' spalla l-laqdiet ta' soċjetà ċivili li jridu jaħdmu biex javanzaw il-progress soċjali u l-ġid komuni. Żewġ miżuri ġodda se jiddaħlu din is-sena, skema ġdida titjib tal-binijiet li jintużaw għal skopijiet volontarji u inċentiv fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, kif spjegat il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia. Qed naraw billi dawk laqdiet volontarji b'kollox 81 li jaħdmu direttament fid-diżabilità u fl-animal welfare il-kontijiet ta' dawlu l-ilma tagħhom ma jibqgħux kontijiet li jkunu bir-rati non residenzjali u dan se jagħtihom imbuttatura tajba l qudiem. Barra minn hekk, l-iskema eżistenti ta' tax credit għall-NGOs se tinżamm. Il-Gvern ħabbar ukoll li matul tmiem dan ix-xahar se titnieda l-Istrateġija Nazzjonali tal-Volontarjat wara proċess estensiv ta' konsultazzjoni u approvazzjoni mill-Kabinett. Din l-istrateġija se tiddetermina l-viżjoni u d-direzzjoni għall-iżvilupp sostenibbli tas-settur volontarju fis-snin li ġejjin.